Il-MEPA bħalissa għandha qudiema talba l-permess biex jinbena razzett tal-faqqieħ f'sit barra miż-żona tal-iżvilupp fix-Xarif Kerċe M'Għawdex. L-applikazzjoni li hija ppjanata li tiġi deċiża fi frar tas-sena d-dieħla qed tipproponi li mar-razzett tal-faqqieħ jinbnew ukoll maħżen u faċilitajiet oħra taħt u fuq l-art. Dan l-iżvilupp qed iħasseb serjament lir-residenti f'din il-lokalità Awċija u l-MEPA mistennija tirċievi numru ta' oġġezzjonijiet għal din l-applikazzjoni. Ir-razzett qed ikun propost li jkun kbir 3600 metru kwadru. Għalhekk ir-residenti jinsabu mħassba li dan l-iżvilupp se jrovina dak li fadal mill-ambjent tal-lokalità, madankollu tħassib ewlieni tar-residenti huwa dwar saħħithom. Dan għaliex biex ikun operat razzett ta' dan it-tip hemm bżonn tunnellati ta' demel tat-tiġiġ, tiben, ilma u kimiċi. Il-faqqieħ jikber fil-ħmieġ u għandu bżonn l-użu ta' ħafna pestiċidi biex jiġi proċessat id-demel ħalli jkun jista' jintuża għad tkabbir tal-faqqieħ. Il-proposta ta' żvilupp ta' razzett tal-faqqieħ ma kienx l-unika waħda li saret f'Għawdex. 3 snin ilu, residenti tal-Arb u San Lawrenz kienu inaqdu kontra l-iżvilupp ta' razzett simili li kien propost viċin il-lukanda Kempinski San Lawrenz. Dwar dan l-iżvilupp f'San Lawrenz, il-Kumitat Konsultattiv tal-Wirt Naturali tal-MEPA kien esprima tħassib tiegħu għaliex qal l-iżvilupp bħal dan jista' jipproduċi irwejjaħ koroħ.